tħabbar il-return Malta tal-Spartan Trifecta, avveniment sportif maruf mal dinja kolla li se sirf f'Malta fit-19 u l-20 ottubru li ġej. Dan it-mem il-ġimma mis il-uf ta' atleti, kem lokali u anke li se post għal dan l-avveniment. L-atleti se il meċċanzi jipparteċipaw f'tiġrijed b'diversi ostakli li jittestjaw is saħħa l-agilita u r-resistenza mentali taħħom. L-atleti jistaw jazdu minn erba format ta' tiġrijiet: sprint, super, beast u kids, fasla biex livelli ta u kapacitajiet differenti. Per eżempju, sejkunim telli għatawet u 20 km min ta' għalja l-Mdina u Lura b'kursa ustak li mal-kosta. Sejkunim u kolti ġrijiet ta' 5 u 10 km u uħrejni sarat sarra Nicolas fale Nikolas Morkone, direttur tal-Spartan Trifecta, kellimna aktar dwar dan l-avveniment. For the first time in the story, we have the 2024 final series Serie in Malta, which we have awards and prizes with money, so a lot of people will come to compete best of athletes in europe for sure uh, but also we have uh, classification for uh, amateurs and competitive age group Il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo tkellem għana dwar is-sinifikat ta' avveniment bħal dan. Avveniment bħal dan f'Ottubru jfisser li ser ikollna iżjed turisti li jattendu f'dan ix-xahar sabiex bekk natu spinta biex naraw li x-xur tax-xitwa jkunu ukoll sostenibbli mill turistiku. Apparti minnek qed naraw ukoll avveniment sportiv li għalih l-atleti lokali jistgħu jipparteċipaw hawn Malta stess u ma jkollhomx għalfejn isifru. U dan huwa parti mill-istrateġija tagħna sabiex naraw li dak kollu li ma isti iżda kol minnu il familji Maltin Wawċin għalix wara kollox mit turizmu verament jgawdi kolħat. Il-kap eżekutiv tal-Autorità Maltija Turizmu Karlo Mikallef innota kif il-turizmu l-lum u għad diversifikatu għet jattira nis b'interessi differenti, fosthom f'dan il-kas atleti li b'dawn l-attivitajiet għet jiġu Malta.